Inselmulkom illum f'dan il-programm speċjali, programm li sejrin nitkellmu dwar Marija. Illum hija ġurnata partikolari għalina l-Maltin, hija il-festa devozzjonali ta' Marija Om id-Duluri. U f'dan il-programm speċjali fil-waqt li nirringrazzjakom li għażiltu din il-frekwenza, jiena Noel flimkien miegħi għandi lil Father Hayden. Il-flimkien sejrin nitkellmu dwar din il-mara partikolari, din il-mara li għexet id-batija. U xtaqt li l-ewwel nibdew b'silta mill-Evanġelju fejn tgħidilna dwar il-ħajja ta' din il-mara li kienet wieqfa taħt is-salib. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ l-ommu li d-disċiplu li kienu ħobb wieqaf f'deha, qal lill-ommu: Mara, hawn ibnek. Imbagħad qal lid-disċiplu: hawn hi ommok. U minn dak il-ħin id-disċiplu ħada għandu. Insellimlek, Father Hayden. Insellimlek, Noel, insellimlek għas-semmija kollha. Father Hayden, għadna kif rajna silta mill-Evanġelju ta' San Ġwan. San Ġwan li kienu kol taħt is-salib flimkien ma' Marija. U allura żgur is-semmija jimmaġinaw din ix-xena, xena xi ftit makabra. Għandek omm li mhix kbira ħafna fl-età u bina ta' xi madwar 30-33 sena. Diversi nisa ħbib tiegħu u anka Ġwanni ħabib tiegħu wieħed mit-12 l-apostlu barra l-belt. Il-belt fejn priedka, fejn ftit tal-ġranet ilu, ftit tal-ġranet qabel ġrad il-ġrajja, n-nies kienu qegħdin jgħidu jagħmlulu festa kbira u jgħidulu biex isalvana. U għanna din ix-xena li bniedem qiegħed imut wara li għala xeba ta' frosta li libsulu kuruna ta' xewk. Xena ta' bniedem qiegħed ibati. Qed ibati b'diversi modi, ma hemm ukoll din il-mara u xtaqt ukoll nitkellmu fuq din il-mara li qiegħda tara da kollu li t-tifel tagħha li prattikament da ma xejn. U allura xtaqt nitkellmu dwar din il-mara u xi tfisser għal dil persuna li tara t-tifel tiegħek fl-isbaħ momenti ta' ħajtu 33 sena, raġel ikun fl-aħjar ta' ħajtu. U allura bil-forsi hija mara li la hija wieqfa, allura mhijiex mitluqa, la qiegħda taħt is-salib. Mhijiex titbiet mis-salib. Allura bil-fors li hija xi ħadd speċjali, xi ħadd li temmen. Iva Noel, naħseb li xi ħadd li jemmen huwa isbaħ deskrizzjoni li nsibu għal Marija li hija deskrizzjoni li tat Eliżabetta. Meta l-Madonna marret għand Eliżabetta kienet qaltilha ħinja dik li emnet kull ma bagħad jgħidilha l-mulej. Beatitudni waħda biss li tiddiskrivi l-Madonna b'mod bibliku u li hija ħinja dik li hemnet. Ma nsibux fil-beatitudni li jgħidilna Ġesu fid-diskors tal-muntanja, ma nsibuha li tgħidilha Eliżabetta u propju għall-Madonna. Jekk Eliżabetta tara virtu wieħed imqallna mill-Ispirtu Santu, tinsiex Eliżabetta, x'meta l-Madonna marret għand Eliżabetta mtliet bl-Ispirtu. U dak li l-Ispirtu Santu inebbaħ l-Eliżabetta dwar Marija hija propju dell-aspett tal-fidi.
Hinja dik li jemnet. U fil-fatt jiena xtaqtek. Il-mod kif poġġejt anti li l-preżenza ta' Marija fuq il-Golgota hija preżenza ta' mara speċjali imma l-ispeċjalità tagħha qiegħda fil-fidi tagħha. Hemm bżonn li nħarsu lejn il-mument tal-Golgota minn Nazaret. Għaliex Marija għamlet mixja. Marija ma setix tgħix il-mument tal-Golgota li kieku ma bdiċ mixja ta' fidi ġewwa Nazaret. U din nixtieq nitfaħħa mill-ewwel napplikaw għalina fil-ħajja tagħna żgur li bħalissa għandna persuni li din isegwu min qiegħed l-isptar, min għandu xi ħadd li qiegħed il-ħabs, min għandu żbiex tiegħu li forsi titkisser, min għandu tfal li huma drogati. Huma kollha realtajiet ta' dbatija minn qed fit-tax-xogħol pereżempju, l-għajxin tal-familja. U hemmhekk id-salib kif ħatejx il-fidi fih. Il-problema ħafna drabi mhijiex kif ħatejx il-fidi tiegħek fis-salib. Imma x'mixja ta' fidi qed tagħmel f'ħajtek biex meta tiffaċċja s-salib tkun tista' tibqa' tgħixha fil-fidi. Għaliex il-Madonna ma waqgħetx mis-sema l-fidi tagħha dak il-ħin u setet tgħixha fuq il-Kalvarju, imma kien proċess sieħ u propju nixtieq nagħmlu eżerċizzjon kaftit mentali, immaġinaw il-Ġesu fuq is-salib u l-Madonna. Ejja nisimgħu ftit il-Madonna x'semet l-Anġlu Gabriel jgħidilha tant snin qabel ġewwa Nazaret. Mela l-Anġlu qalilek, tibżax Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla kieku ngħidu xi grazzja sabet fuq is-salib issa. Ħajkompli kliem l-Anġlu. Ara int se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu. U jkun kbir. Qed tgħidilha u jkun kbir. Fejn hu dal-kobor kollu fuq is-salib? Ikun jissejjaħ bin il-oli. Mit-mewta li jajruh. Mhux jissejjaħ bin il-oli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru. Għall-Anġlu, dan it-tron li għandu għas-salib, mhux it-tron ta' David, mhux is-Sultan ta' Iżrael kif għall-inqas fi Munnis, u jsalta mal-dejjem fuq dar Ġakob, dan qiegħed imut, fejn qed isalta mal-dejjem f'dan il-mument. U ma jkunx hemm tmiem mas-saltna tiegħu, dan kollox mitmum donnu jidher, kelma li qali dik li forsi femuha verament kollox mitmum, ma semgħux bil-widnejn tal-fid, dak li semgħu in-nies ma kienx dak li semet Marija, il-kliem kien l-istess, ma tifsira kien differenti. Fil-dil weda illi għamil l-Anġlu lil Marija, kieku kella terġa' l-Madonna tismaħħa minn qalba f'dak il-mument tal-Kalvarju. Xi jfisser? Xi huwa l-passaġġ kollu li Marija għamlet. Marija turina l-ewwel ħaġa meta qegħdin ngħidu fidi u l-fidi tagħha anke fuq is-salib illi telqet minn Nazaret. Fidi nifhmu żewġ aspetti sbieħ f'Marija u allura dik li l-fidi nisranija. Hija twemmin f'kontenut biex ngħidlek li jiġi muri lilna minn naħa Alla. Fil-każ tal-Madonna dal-kontenut dwar Kristu li llum wara 2000 sena ta' storja huwa simbolizzat fil-kredu. Jiena ngħid jiena nemmen falla, l-missier li jista' kollox fil-Qudiesa. Fuq is-salib nista' ngħidha jiena nemmen falla. Però mbagħad hemm il-fidi mill-aspett ieħor ta' relazzjoni u abbandun falla, mhux ta' kontenut, imma ta' relazzjoni personali. It-tnejn li huma dejjem importanti. Ħa nagħtu eżempju ieħor. Jekk il-Madonna nsibuha fil-bidu fil-ġrajiet ta' fidi ta' Testament il-ġdid, fit-Testament il-qadim insibu personaġġ ieħor fil-fidi li huwa Abram. Li wkoll kellu jemmen kontenut xi ħaġa li qallu Alla. Ħa nagħtik nisel daqskemm hemm il-kwieked daqskemm hemm ramel ħajkun kbir in-nisel tiegħek. Però Abram kellu jafda fidejn Alla. Kif jgħidilna fl-ittra lil Lut, l-awtur tagħha ġie moddi lilu b'ġustifikazzjoni sar ġust għaliex hemmen. Allura importanti illi naraw kif il-Madonna għax aħna il-mistoqsija tagħna fis-salib hija kif nista' nemmen li Alla jħobbni. Imma dik hija dwar il-kontenut tal-fidi tiegħek. Marija ma tifritx il-kontenut tal-fidi tagħha mir-relazzjoni tagħha ma' Alla. Il-Madonna meta f'Nazaret aċċettat qalet iva fil-għama għas-sejħa tagħha, hija emnet dak li batidla, però fdatu qalet hawn il-qaddejja tal-mulej